Malta, pajjiż ċkejken, iżda dan ma jfissirx li ma jistax ikun relevanti b'mod internazzjonali. GoodCountry.org huwa sit li analizza l-kontribut li kull pajjiż jagħti u b'mod globali Malta kisbet riżultat tajjeb bis-27 post minn 163 pajjiż. U jekk ngħidu li l-Maltin qalbhom tajba, jidher li dan mhux għal xejn, għax skont dan ir-rapport Malta tinsab fis-7 post f'dik li tissejjaħ World Order. Hawn ikun ikkalkulat il-kontribut fl-ordni globali skont il-karità, ħarsien ta' refuġjati, trattati man-Nazzjonijiet Magħquda u anki ir-rata ta' twelid. Dan kien l-aħjar riżultat li kiseb pajjiżna u jinsab fil-quċċata ma' pajjiżi bħall-Awstrija li kiseb l-ewwel post, il-Ġermanja fit-tieni post u d-Danimarka fit-tielet post. Eċċellejna wkoll fil-kontribut kulturali. Fih pajjiżna ġie fid-9 post u dan jikkunsidra ħwejjeġ bħal libertà tal-espressjoni u tal-istampa, il-kontribuzzjoni lejn il-UNESCO u servizzi kreattivi fil-pajjiż u pajjiżi barranin. L-aqwa pajjiżi f'dan il-qasam skont The Good Country huma il-Belġju fl-ewwel post, id-Danimarka fit-tieni post u l-Iżvezja fit-tielet post. Interessanti wkoll ir-riżultat marbut mat-tibdil fil-klima u l-ambjent. Malta, il-pajjiż li s-sena li għaddiet ġabret iktar minn 50 kap ta' stat li għamlu dikjarazzjoni dwar il-bidla fil-klima jinsab fis-27 post minn dawk il-pajjiżi kollha. Ta' kontribut ukoll il-fatt li proġetti ewlenin tal-gvern qed naqsu l-emissjonijiet u l-ħsara lill-ambjent. Malta tissemma ma' pajjiżi ferm ikbar minnha anki f'loqsma oħra li s-sit jirriċerka dwarhom, għalkemm hawn insabu inqas avvanzati. Fil-qasam tal-kontribut xjentifiku Malta tinsab fi 63 post, f'dak li jikkontribut għal paċi globali Malta kisbet il-129 post, fl-oqsma tas-saħħa ninsabu fis-60 post. Kull darba huwa kkalkulat is-servizz lejn id-dinja u mhux is-sitwazzjoni lokali biss. Is-sit huwa mmirat li jgħallan mis-segwaċi tiegħu li l-bidla fid-dinja tibda bihom infushom. Fil-waqt li huwa importanti li dak li jkun jieħu ħsieb tiegħu innifsu, dan għandu jikkunsidra wkoll l-ambjent u n-nies ta' madwaru biex jara x'kontribut jista' jagħti lill-komunità, kontribut li eventwalment jinfirex fuq skala ħafna ikbar.